l-erba' u l-ħamis inħalluha ġurnata li b'mod profond nikkontemplaw l-Ewkaristija. Il-ħobż veru li se jgħajjex ir-ruħna. Allura Ġesu jibda jkollu aktar ċentru f'ħajjitna. U l-ġimgħa nibqgħu nsumu ħobż u ilma biex nibqgħu nikkontemplaw dak li ġara fina l-ħamis. Nikkontemplaw dak il-jum aktar fil-profondità tiegħu meta Ġesu tagħna lilu nnifsu fl-Ewkaristija. L-insumu eżistijaj hija grazzja u jekk tix nitolbuha. Taqtax qalbek, ibda bil-mod, sum bil-mod, pass pass. Imma ara li tasal għaliha. Tħallix ix-xitan jaqtalek qalbek, tħallix daqsxejn tawġieħ ta' rasu wafqek mill-issum. Sum. Ġesu għalinna fil-Vanġelu li ċerti xjaten bit-talb u bis-sawm biss jitilqu. ċerti konverżjonijiet nitolbu biss mhuwiex biżżejjed. Irridu nitolbu nsumu. Is-sawm flimkien mat-talb iġib il-paċi fid-dinja ħbib tiegħi. Hekk turina l-kelma tal-Alla. Ġwanni Pawluttini meta għamel il-laqgħa ta' talb għal paċi f'Assisi talab id-dinja kollha l-Knisja li tagħmel ġurnata talb u sawm. Għax konvinti li bit-talb u s-sawm ikun hawn il-paċi. Għaliex għax it-talb u s-sawm jibdlu lilna u l-paċi tibda minn ġewwa, tibda minna. Is-sawm eżistijej. U din it-taqbida tagħna kontra x-xitan ukoll. U din ċerti tentazzjonijiet f'ħajtek li ma tistax tereb titlobx biss. Jeħtieġ illi tibda ssum. U allura sistijej illum nitolbu din il-grazzja wkoll. Nitolbu lil mulej iżejjinna fil-Knisja llum il-ġurnata bid-don tas-sawm. Jalla din ma tkunx karba ta' Alla li taqa' fuq widnejn torox. Ejjew matul dan ir-Randan neħdu bis-serjetà il-ħajja tagħna tat-talb, il-ħajja tagħna tas-sawm. U nagħlqu din il-meditazzjoni tagħna b'Psalm 42 li jiena nifhmu x-xewqa profonda tagħna fit-talb. Bħalma żżila tixxenna għan-nixxijat tal-ilma, hekk tixxenna ruħi għalik u Alla. Ruħi għaċċana l-Alla għal-Alla l-ħaj. Meta niġi u nara wiċċ-Alla. Id-dmuħ lejlu nar kien l-ikel tiegħi, meta l-jum kollu kienu jgħiduli fejn hu Alla tiegħek. Jekk inħarsu dan kollu